Fir-raba' ħadd tar-Randan inkomplu nisemgħu l-Apostlu missiena jigwidana u mexxina. Din id-darba s-silta li se nilsommu hija mit-tieni ittra li kiteb lil Korintin. Ħuti. Meta wieħed jingħaqad ma' Kristu, isir ħolqien ġdid. Il-qadim għadda u daħal il-ġdid. Kollox ġej minn Alla li ħabbibna miegħu innifsu permezz ta' Kristu, li tagħna l-ministeru ta' din il-ħbiberija tal-bnedmin ma' Alla. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu, bla ma qagħad iżomm il-kont ta' dnubietom, u fdanna l-ministeru ta' din il-ħbiberija. Aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu, bħalli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu f'ġih Kristu Ġesu. Ħallu lil Alla iħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina biex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. Din il-kelma qawwija tal-Apostlu missierna hija stedina biex dan ir-Randan, din il-mixja ta' penitenza u ta' konverżjoni, inħallu lil Alla iħabbibna miegħu. Kemm sabiħa din l-esperjenza. U din il-kelma, din l-espressjoni tal-Apostlu missierna. Jinsisti magħna li huwa ambaxxatur tal-ħnina ta' Alla, wara kollox hu stess ra xi tfisser ħnina ta' Alla fil-ħajja tiegħu, fih innifsu. U jinsisti li l-missjoni tiegħu huwa li jiffaċilita din il-laqgħa ta' ħnina u ta' mħabba tagħna ma' Alla. Nitolbu fuq li nitolbu f'ġrieħ Kristu, ħallu lil Alla iħabbibkom miegħu. L-istedina tiegħi aħna noqorbu lejn l-Art Imqaddes huwa li fis-sagrament tar-rikonċiljazzjoni fil-qrar imqaddes aħna nilħallu lil Alla iħabbibna miegħu. Il-qrar mhux ġudizzju krudil, huwa kelma ta' verità fuq ħajti. Il-qrar huwa bieb ta' fejqan u ta' ħelsien. Huwa laqa ma' Alla li ħobna. Ejjew inħallu lil Alla iħabbibna miegħu.